L-eluq tal-Power Station tal-Marsa wassal biex l-emissjonijiet mill-impjanti tal-enerġija f'pajjiżna naqsu bin-nofs. Filwaqt li fis-sena 2014 kien hemm ekwivalenti ta' 1606 kiloton ta' CO2, is-sena li għaddiet dawn niżlu għal 854 kiloton ta' CO2. Dan kien l-iktar tnaqqis sinifikanti mill-1990, tant li għal-maġġoranza ta' snin sal-2012 l-emissjonijiet dejjem żdiedu. Kruċjali f'dan kollu kien hemm ukoll il-fatt li l-amministrazzjoni preżenti lestiet l-Interconnector li waqa' lura fi żmien amministrazzjoni preċedenti. Ħallew il-frott ukoll inċentivi biex ħafna investew f'panelli fotovoltaiċi u sorsi ta' enerġija rinnovabbli. Fil-waqt li fl-2012 kienu ġenerati 38,145 megawatt ta' enerġija alternattiva, is-sena li għaddiet telgħu għal 103,540 megawatt. Intant is-sena li għaddiet il-ġenerazzjoni tal-elettriku żdiedet b'4% meta mqabbla mas-sena ta' qabel. Bit-tarif tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juri li l-ikbar domanda l-elettriku tkun bejn Lulju u Awwissu, xhur fejn il-popolazzjoni Maltija tiżdied minħabba l-ammonti kbar ta' turisti.